Mattew 15 u nibdew minn naqra minn vers 21. U Ġesu telaq minn hemm u rtira fir-reġjun ta' Tir u Sidon. U ara mara Kananija ħarġet minn dawk it-territorji tajat billi tgħid ħenna lija Sid bin David, binti indemonjata bl-aħrax. Imma hu ma weġġibiex kelma. U resqu lejh id-dixxipli tiegħu u rrikjestawh billi qalu ibgħatha l-hemm għax qed tajat warajna. Imma hu wieġeb billi qal ma kontx mibgħut ħlief għan-naċ il-mitlufin ta' dar Iżrael. Imma ġiet mielet bil-qima qudiemu qalet Sid għejni. Imma hu wieġeb billi qal mhux sewwa tieħu l-ħobż tat-tfal u tixħtu lill-klieb. Imma qalet iva Sid. Imma mqar il-klieb jieklu mill-frajkiet li jaqgħu mill-mejda ta' sidjienhom. Imbagħad wieġeb Ġesu għalilha Omara. Kbira hija l-fidi tiegħek, ħajkunlek bħalma tixtieq. U binta tfejqet minn dak il-ħin stess. Amen. Teb storja li smajnija, però tibqa' xorta storja interessanti u ngħid għaliha tintrigani ferm, u jdu naraw Mattew meta kitibha, meta rrekordja din il-ġrajja. X'rid jgħaddilna, x'rid jgħallimna. Jekk taqra darbtejn tlieta erba' u anke ħames darbiet, tibda tinduna illi l-iskop tal-awtur huwa biex nibdew insaqsu li nfusna x'tip ta' fidi għandna. X'tip ta' fidi għandna? Ja fidi kbira, fidi żgħira, fidi batuta, dgħajfa, soda. Hija naħseb il-ħtieġa ta' kollha kemm aħna li navvanzaw fil-fidi. Anke darba l-apposti meta Ġesu qalilhom jekk ħuk jonqosok 7 darbit kuljum, 7 darbit jiġi jgħidlek aħfirli, aħfirlu. U l-apposti qalulu mulej żidilna l-fidi tagħna. Kif nistgħu nagħmlu dal-ħwejjeġ, vera? Żidilna l-fidi tagħna. Dejjem għalok li aħna noqorbu lej Alla. Issa kif tiżdied il-fidi, kif titqawwa l-fidi? Jekk għandek ħanżir, dal-ħanżir ħajjeħxien billi toqgħod tiżnu kuljum? Ma sax toqgħod tħares lejn il-fidi tiegħek. Il-fidi tikber billi tħares lejn Ġesu. Billi tiffissa l-ħarsa tagħha fuq Ġesu. Ħanżir jikber billi tgħalfu. Il-fidi tagħna ħanagħalfuha billi aħna noqorbu lejn Ġesu, inħarsu lejh, il-konċentrazzjoni ta' qalbna tkun fuqu, mhux minn ġurnata għall-oħra, minn mument għall-ieħor. U hawnhekk din il-mara Kananija, din il-mara pagana letteralment, turina il-mod kif aħna nistgħu nersqu lejn Ġesu fidi umli u persistenti. Fidi umli u persistenti. U kultant ngħidu kif sta jkun umli u persistenti fl-istess mod. Għax l-umli aħna ħafna drabi nqisu bħala raġel jew mara najxu, timidu, li għad qalbu mix-xejn, jitwarrab. Mhux dak l-umli huwa il-persuna li jaf il-post tiegħu. U allura tista' tkun fidi umli u fl-istess ħin persistenti, fl-istess ħin tkompli tippersisti mingħajr ta' qalba sakemm tirċiev il-barka. Bħalma niftakru wkoll Ġakob illi Sara mal-anġlu sa sbieħ il-jum qallu ma nitilqekx qabel ma tberikni. Il-persistenza tal-fidi u l-umiltà tal-fidi huma żewġ kwalitajiet li jmorru flimkien meta nibdew nirrealizzaw illi d-dinja proprjament il-fidi illi Alla jirrekjedi minna u li ta' bilħaq berikna bija. Hija mara Kananija, mar kejdilna Siro Fenissa bis-Sirja, kienet mara pagana. Nafu li Ġesu mwilet ludi, għatta ħajtu u edha bażikament nies Lut ta' madwaru. Però għandna episodji fejn Ġesu jagħmel favuri u jaqdi anke lin-nies pagani. U di waħda minnhom. Mara Kananija li tgħid din mara kif u mnejn tgħalmet li għandha tersaq lejn Ġesu u kelmitu kif kelmitu li kienet pagana, ma kienx tmur is-sinagoga pereżempju
biex tisma' l-Bibja maqrija, vera? U allura nistgħu ngħidu l-fidi tista' tinstab fejn lanqas wieħed jippretendi li tinstab. Niltaqa' ma' mara Kananija bla kwalifiki, ma kellix xi edukazzjoni nimmaġinaw jew li kienet vantaġġjata, anzi l-Lut kienu vantaġġjati. Il-Lut kellhom il-barkiet tal-Alla u kienu fil-pattijiet mal-Alla, u frattant il-mara nsibuha temmen f'Ġesu. Jiġina f'moħħna il-każ ta' Geħażi forsi ma smajtux bih, dak kien għaddej tal-profeta Eliżew. Tajjeb, kien vantaġġjat ħafna, kien jgħix miegħu, jaqdih, u frattant qalbu kienet mimlija bir-rejba. Ġifieri billi tkun qrib xi ħadd illi jista' jgħalmek ma jfissirx li inti awtomatikament se tirċievi dik il-barka. Dil-mara kienet imbeda mill-pattijiet ta' Iżrael u frattant għarfet tmur għand dak li ta' bilħaq seta' jgħin lill-binta li kienet kif qalet indemonjata bl-aħrax, ma kienx każ sempliċi. Kien każ gravi, estrem. Nistgħu nsemmu wkoll it-tifla fid-dar ta' Naaman, tifla Ludija ċkejkna li ttieħdet il-sira fid-dar ta' Naaman li kien pagan u frattant kienet temmen falla. Minkejja ċkunija tagħha. Darba lil-sitta qaltilha ir-raġel tiegħek jekk imur Iżrael hemm profeta li jista' jfejju mill-ġniem tiegħu. Ġifieri mhux il-ġeografija, mhux fejn inti li tagħmel id-differenza, imma il-grazzja. Il-grazzja t'Alla illi tagħmlek wild is-saltna. Il-ġimgħa l-oħra stess għadna kif riflettejna fuq il-fatt kemm għandna nirringrazzjaw lill-Missier illi kwalifikakom biex tissieħbu fil-wirt tal-qaddisin fis-saltna tad-dawl. Huwa Alla li kwalifikana, mhux in-nazzjonalità tagħna, mhux l-edukazzjoni tagħna, Alla illi jikkwalifikana biex nirċievu il-barkiet tiegħu. F'din il-mara, mara anonima għasbis nafu x'ki jisimha, insibu frattant esibiti il-kwalitajiet ta' fidi kbira. Ġesu fl-aħħar jgħidilha, mara kbira hija l-fidi tiegħek. Kemm nixtieq li nismagħha mingħand Sidi li jiena nafdaħ, mhux biss għall-maħfra nafdaħ għall-andament ta' ħajti kontinwament. Kbira hija l-fidi tiegħek. Mela Ġesu biex ikkonkluda da. X'ra fil-mara? Ħanaraw pass. X'ra fil-mara? L-ewwel nett ra li l-fidi tagħha kienet fidi niedma. Kienet fidi niedma. Mara illi vers 22 jgħidilna mara Kananija ħarġet minn dawk it-territorji tajjat billi tgħid ħenna li jasit. Għaliex? Għarfet in-nuqqasijiet tagħha, għarfet il-bżonn tagħha, l-estremità tagħha, ta' bilħaq qiegħda tappellalu maħabba binta, imma naraw element ta' indiema. M'hemmx kburija, m'hemmx bħalli kieku għandi dritt għall-barka tiegħek. Bħad-dazzjarju fil-pubblikan fil-parabola li rrakkontanna Ġesu, il-Fariżew semma lista twila ta' opri li qed jagħmel. Mentri il-pubblikan ħabbat fuq sidru qal lill-Alla u Alla kun propizzjuż miegħi. Il-midneb. Ħenna lija. Jien il-midneb. Għana naħabta ħattijħu midneb u ma narawx. Imma da il-pubblikan jien il-midneb. Bħalli kieku ħattijħu mhux ma jien il-midneb. Fidi niedma bħal ta' ċenturjum li l-Ġesu għallu minix denju li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Ara xejn dik l-umiltà u x'vera. L-indiema u l-fidi l-aħwa huma inseparabbli. Ma jistax tifridhom flimkien. Nistgħu nsemmuhom separatament, kull meta fil-Bibbja tissemma l-fidi, inti f'moħħok tittajt u l-indiema. U kull meta tissemma l-indiema tittajt hemm ukoll il-fidi. Ma tistax tifridhom flimkien. Bħal meta mill-bandiera Maltija tifred l-abjad mill-aħmar ma tibqax bandiera Maltija. Tiġi xi ħaġa oħra.
il-fidi li toġob lil Ġesu hija fidi niedma. Jekk hemm il-fidi hemm l-indiema. Jekk hemm l-indiema ma jistax ikun m'hemmx ukoll il-fidi magħha. Hija wkoll fidi fid-direzzjoni korretta. Il-mara għarfet tmur għand l-unika persuna li setet ta' bil-ħaqtejna. Illum nitkellmu ħafna dwar il-fidi. New Age u kulħadd għandu l-fidi tiegħu. Jista' jkollok fidi fil-fidi u ma jiswelek xejn, jista' jkollok fidi f'xi kreatura, ħafna nies għandhom fidi dak li huma sejħula il-Madonna. U f'100,000 oġġett jew persuna oħra. L-unika fidi aċċettabbli għal Alla hija fidi f'ibnu Ġesu Kristu. Din hija l-opra tal-Alla li intom temnu f'dak li batu. Ġesu stess qala. Illi temnu f'dak illi bat u. Din hija l-ħajja ta' dejjem illi jarfu lilek Alla waħdek veru u lil Ġesu Kristu li inti bat. L-approach ħanaffiċinaw l-Alla permezz ta' ibnu Ġesu Kristu. U din mara propjament marret għandu. Bħalma Ġesu għallem regolarment, jekk xi ħadd għandu l-aġġ, għand ma ħajmur ħajjiġi għandi u jixrob. Il-mara Samaritana qalilek jkun taf lotja ta' Alla u minnu dak li qed jgħidlek qed nixrob kont titolbu int. U hu kien jagħtik il-maħaj. Fidi fil-persuna korretta, fil-persuna illi ta' bilħaq kapaċi ten. Mhux fidi fallat fit-tizji. Billi naraw nies reliġjużi madwarna u nies reliġjużi. Mhux Spanja u tarahom fi żmien tar-randan u lejt l-idolatrija sfrenata tagħhom. Li taqlib anke l-pajjiżna. Tifhem? Għandhom fihom, żgur li għandhom fidi, imma f'min hija l-fidi tagħhom. Il-mara Kananija turina li rridu morru għand Ġesu. U il-sommu saċerdot u il-medjatur wieħed bejn Alla u l-bniedem. Il-bniedem Kristu Ġesu. Ġesu faħħara l-mara għal fidi tagħha, infatti għalilha li fidi kbira. Kif nixtiequ li tkun tagħna wkoll. Ilha għaliex kienet fidi persistenti. Kienet fidi illi ma taqtax qalba. Vers 23. Ġesu ma weġibix kelma. Is interessanti għawek kif qisu Ġesu għamel ħin twil qisu qed jinkija lil-mara. Qisu qed jagħmilha diffiċli. Vera tinnutawa? Il-fatt illi ma berikiex immedjatament. Imma ma weġibix kelma. Għami anki aħna jekk xi ħadd ikellimna ma tweġbux. Ma tagħtix każ. Ġesu però fl-erf tiegħu qed jagħmel hekk apposta biex jiżvela biex joħroġ fil-beraħ il-fidi kbira ta' dil-mara. Resqu lejh id-dixxiplu qalulu ibgħatha lehem għax qed tajjat warajna mhu wieġeb bil-qal ma kontx mibgħut ħlief għan-naċ il-mitlufin ta' dar Iżrael. Qed jgħidilha ġifieri inti m'intix kwalifikata, bażikament. Qed tifhem inti m'intix ludija? Wow! Kieku di kienet biss umli u mhux persistenti, x'kienet tagħmel? Qed titgħallem. Tajt, provajt darba biżżejjed ma jridx jgħinni. Imma ja fidi persistenti. Ġesu ta' bilħaq ġie l-ewwel għall-Lut. Il-pattijiet li Alla kien għamel mill-antik ma' Abraham, li huwa missier il-Lut, ma' Mosè, ma' David, Ġesu ġie biex iwettaq dawk il-pattijiet. Rridu nifhmuha din illi anke Pawlu fir-Rumani 15 jgħidilna li Kristu sar serv ta' ċirkonċiżjoni, kelma oħra minflok il-Lut, biex juri il-veraċità tal-Alla, ġifieri li Alla kull ma Alla kien wiegħed permezz tal-profeti mill-antik, Alla kien se jagħmel tajjeb għal dawk il-wedi. U ħalli jikkonferma l-wedi mogħtija lill-missirijiet. Imma Pawlu ma jqafx hemmhekk. Pawlu jgħid u ġie wkoll għal ġentili biex jigglorifikaw l-Alla għal ħniena tiegħu. U din mara għarfet illi iva ma għandi ebda dritt il għaliex minix ludija. Ma minix
imsieħba fil-pattijiet Alla li għamel mal-Lut. Imma mill-ħniena. Għarfet il-ħniena. Pawlu għalhekk jgħid illi ġie Ġesu biex jigglorifikaw l-Alla għal-ħniena tiegħu bħalma miktub minħabba fek se nfaħrek fost il-ġentili u se nanni lill-ismek. Ġifieri Ġesu hawnhekk qisu qed jinjora l-petizzjoni tagħha. Qiegħed iwarraba qed jagħmel hekk nindunaw biex jittestja l-fidi tagħha ħalli joħroġ jiela għal beraħ. Meta l-fidi tagħna hija ttestjata, meta tgħaddi mill-forn tal-prova, dak il-forn isaffija u jqawwija. Bħal meta il-ħaddiet il-ħadida jagħmilha fil-forġa u jagħmilha tikwi nar biex jawwiġa u jagħmel minnha xi ħaġa utli, strument utli. Meta fil-ħajja tagħna ta' kuljum il-fidi tagħna tiġi provata, intendlu l-geddum, jew nibqgħu nippersistu bħalma għamlet il-mara. Li narfu l-lid Alla invisibbli, però li qed triġi qiegħda tikkontrolla kollox għal ġid ta' dawk li jħobbu lil Alla. Meta l-affarijiet ma jiġu niżombor f'kolb, allura naqtaw qalbna. Għaliex aħna kultant nġibu ruħna bat-tfal. Tifel ċkejken, irrid ġelat. Okej, ħamur d-dar, nieklu, imbagħad wara nxillek irridu issa. Vera? U dik li nagħmlu ħafna l-iżball li nagħmlu aħna, irrid il-ħaġa issa stess. Le, Alla fl-erf tiegħu jittestjanna l-fidi. Irid ikabbarilna l-fidi. Għalhekk l-Abram qallu qabad it-tifel tiegħek li inti tħobb u mur offrih sakrifiċċju fuq il-muntanja se nurik. Abram missier dak kollha li jemnu. L-għada fil-għoda qabad it-tifel u telaqa. Għaliex? Għax kien jaf illi Alla illi wedu li fibnek jitbir kull ġnus kollha, kien jaf li anke ħalli joqtlu jerġa' jmurlu mill-mewt. Ja fidi persistenti. Ġesu jgħidilha lill-mara ma kontx mibgħut ħlief għan-naċ il-mitlufin ta' dar Iżrael. Issa jekk kollok taqra tieħu nofstanar u taqra bil-mod il-Vanġelu ta' Mattew kollu kemm hu, tinduna li hemm elementi fejn hija il-Ministeru ta' Ġesu huwa dirett għall-Lut biss. Imma wkoll hemm isa t-tħabbira u fl-aħħar toħroġ imbagħad fil-beraħ meta Ġesu jgħid lid-dixxipli morru fid-dinja kollha u x'għandu l-Vanġelu. Morru għand il-ġnus kollha. Ġifieri hemm isa esklusività għall-Lut biss u hemm universalità, ġifieri li hija għall bnedmin kollha. F'dan il-każ Ġesu enfasizza ma' dil-mara il-fatt li huwa ġie biex jaqdi lil-nisel fiżiku ta' Abraham. Anke f'kapitlu 10 meta Ġesu bagħat lid-dixxipli biex jippritkaw, għallhom tmorrux fit-triq il-ġentili u titlu f'ebda belt tas-Samaritani, iżda morru aktarx għand in-naċ il-mitlufa ta' dar Iżrael. Però dik il-ħaġa li kienet xi ħaġa limitata għall-Lut, Ġesu kien jaf li għadha pitata kellha tinfetaħ għall-popli kollha, għalina l-koll. U dil-mara hija issa eku minn qabel ta' x'kellu jiġri aktar qudiem. Il-fatt li Ġesu berika avolja kienet mara pagana. Ġesu berika l-dil-mara illa għaliex kif qegħdin ngħidu kienet tafda fih fidi persistenti. Ma kienet ukoll fidi ta' adorazzjoni. Niftakru li Alla u Alla. U aħna maħna xejn li f'trab u rmiet. Aħna t-tafal. Aħna ma minix nafusna u għaqul jgħamilna. Aħna n-naċ tal-mera tijaw. U aħna l-poplu tijaw. Ġifi aħna niddependu minnu. Allura dil-mara wresqet b'fidi ta' adorazzjoni. Quddiem Ġesu Kristu vers 25 imma ġiet
ميلت بالقيمة قدامه. الكلمة بروسكونيو تفسر اللي تعطي قيمة. التون anke اللي تنشتهت إيسك تنشتهت مالارت باش تور الشين تيعك والكبر تا داك اللي انت تندرتها. ميلت بالقيمة قدامه وقالت سيت عيني. الفيدي هي allura jekk aħna narfu nersqu li Alla b'sens ta' qima li tixraq lilu waħdu jew ukoll fidi umli. Fidi li taf li m'għandix jett. Aħna bħala l-ulied falluti ta' Adam m'għandniex jett. M'għandniex jett għall-iċken ħniena t'Alla. Hekk qallu Ġakob il-Alla f'waħda mit-talbit tiegħu binix denju tal-iċken mill-barkit tiegħek. Jekk aħna fl-intern ta' qalbna qed nassumu li Alla bil-forsi tiberkina u bil-forsi rid jagħmlilna ħajtna komda u l-bqija. Le, dik mhijiex fidi umli. Ġesu saħansitra irossa l-dil-mara fis-sens li jagħmilha diffiċli. Bil-qalila mhux sewwa tieħu l-ħobs ta' tfal u tixħtu lill-klieb. Wow! Hu qiegħed jgħidilha illi int tot mal-klieb. Paragonata mal-lut, il-lut huma l-ulied li nġabru mal-mejda fil-familja. U mhux sewwa tieħu l-ħobs ta' tfal u tixħtu lill-klieb. Qed tgħid jiġifieri illi jiena ġejt biex imbierek il-lut. Kif qed tgħidli biex maraw daqsxejn x'qaltlu? Iva Sid. L-umiltà tagħha ma kontradixxitux il-Ġesu. Kienet taf li hekk hu. Mhux sewwa illi taqbad il-ħobs ta' tfal u minflok titma' l-tfal titma' l-klieb. U għaltu iva Sid, nammetti, ekku, kif qed tgħid inti? Imma bniedem li jemmen jargumenta mal-Alla f'sens tajjeb. Hemm jargumenta mal-Alla biex min għalih jieħu raġunu. Jew biex juri li Alla għandu żball u aħna rridu nkorreġuh. Mosè argumenta mal-Alla. Meta Alla qallu se neqret lil dal-poplu wara li aduraw l-loġol tad-deb. U minnek nibda poplu ġdid. U Mosè qallu imma meta jisimgħu l-Eġizzjani li għamilt hekk, x'se jsir minn ismek il-kbir? Se jgħidu għalhekk ħareġhom mill-Eġittu biex jeqridhom fid-deżert. Jiġifieri Alla kattiv. Mosè argumenta mal-Alla. Ġakob argumenta mal-Alla. Daniel argumenta mal-Alla. Nies kbar tal-fidi jargumentaw mal-Alla, jiġifieri ma jċedux malajr. Iva Sid. Imma mqar il-klieb jieklu mill-frajkiet li jaqgħu mill-mejda ta' sedjienhom. Kif qattajt inti huwa sewwa u korrett. Imma nemmen il-ħina tiegħek hija wisq kbira biex tkun limitata għat-tfal madwar il-mejda għall-lut. Mill-soprabbondanza, mill-kotra tal-kumpassjoni tiegħek, kapaċi niekol jien ukoll avolja jien not mal-klieb. Wow! Vera hija storja li once li tidħol fl-ispirtu tagħha ma tistax ma tħallix impatt fuq ruħek. U li tibda teżamina kien nifsek u tajt imma jien meta nitlob darba u daqshekk jew nibqa' nippersisti bl-umiltà quddiem Alla. Din mara infatti il-fidi tagħha hija naraw li fidi li tappella lil Alla. Meta ngħidu tappella ġifieri tinsab darek mal-ħajt u tinsab ġo bir. Ma stax toħroġ. U tibda tgħajjad biex ħadd jgħinek. Għalhekk qaltlu Sid, għejni. Ma għandi ebda argument ieħor, għejni.
Fis-Salmi għana għadin nippruvaw nikkoltivaw namra lejn is-Salmi. Għaliex jekk xejn jgħalmuna nitolbu u juruna minuta bil-ħaq Alla l-kbir. San 38 pereżempju titlaq nejxu sit kull darba l-appell li joħroġ. U Alla tiegħi tkunx imbiet minni, għaġġel biex tgħinni u mulej is-salvazzjoni tiegħi. Dawn l-appelli huma spissi fil-Bibja. Pietru qed jeħraq, beda jiddubita u sit għejni. Ġesu ma taridu. Kull darba l-appell. L-appelli li fl-aħħar mill-aħħar juri umiltà, juri li inti tinsab helpless, m'hemmx tagħmel, u allura l-uniku qawwa tiegħek hija tista' tiġi biss mis-sema. Din mara allura taf illi bħala mara midimba ma ħaqqiex il-barkiet divini, ir-rispons tagħha, però huwa nieqes mill-kburija u fl-istess ħin huwa rispons dipendenti fuq Ġesu ta' Nazaret, li da semat bih, forsi kienet anke ġifu rapport tal-mirakli kien qed jagħmel, l-iskonġimenti tiegħu, kif kienet ifejjaq in-nies infażati bid-demonji jew anke mart serju u irraġunat li jekk għandi nsib l-għajnuna ħansiba biss mingħand dan ir-Rabbi Ġesu ta' Nazaret. Ġesu finalment, u ngħid finalment għaliex għamel pass, 2, 3, sakemm baqa' jinki, nitkellem referenzjalment, baqa' jagħmel lilha diffiċli għaliex meta ngħaddu mid-diffikultà noħorġu sħaħ. Finalment, Ġesu għalilha ja mara kbira hija l-fidi tiegħek. Ja fidi, il-fidi meta hija mill-qwa quddiem Alla, meta hija fidi li hu joħloq fina, li hu ikkabbarilna, li hu jikkoltiva fina. Ja fidi li Alla jonora. Kbira hija l-fidi tiegħek. Ġesu ifaħħar id-dipendenza umli u persistenti ta' til-mara. Pruva ftakruhom dawn. Fidi umli u persistenti. Fidi illi mhix imkabra, jiena lest illi nixteħed niddependi għal kollox fuqek millej. U fl-istess ħin meta ma nsibx it-tweġiba nibqa' nippersisti sakemm iva nirċievi it-tweġiba minn Alla. Salm 50 jgħidilna lil dak Alla qed jitkellem il-dak li jordna triqtu fis-sewwa għad nurih is-salvazzjoni tagħha. Din mara hija waħda minn dawk li ordnat it-triq tagħha fis-sewwa. Li għamlet ma kienitx xi malma, ma kienitx xi esperta, imma mill-ftit li kienet taf użatu. Marret għand il-persuna tajba, l-approċċ tagħha kien tajjeb kien umli, il-mentalità tagħha kienet persistenti u iva fl-aħħar nurrieħ din persuna nurja s-salvazzjoni tiegħi. Ġesu wera is-seta tiegħu filli fejjaq lill-binta istantanjament u fejjaqa mill-bogħod. Ma qalilix ħaniġi d-dar fejjaqa mill-bogħod. Hawnhekk Mattew jgħidilna illi mara kbira l-fidi tiegħek ħajkun lek bħalma tixtieq. U binta tfejqet minn dak il-ħin stess. Il-mirakli ta' Ġesu anke mill-bogħod totalment differenti minn dak li qed jiġri llum f'ċirkoli karizmatiċi. Illi jħolqu din l-atmosfera bid-daq u bid-dwal u bil-dak li jħorġu bil-inċens u kollox biex jħolqu din l-atmosfera biex wieħed jiġi affettwat emozjonalment biex forsi l-immigrana li kollu tmurlu dak l-ħin. U ċertu mart, aħna nsejru mart psikosomatiku, jiġi sollevat meta għandek influenza fuq il-moħħ tal-bniedem.
Ma da mhux il-każ hekk. Il-mirakli ta' Ġesu. Mirakli stupendi li anke l-dewwa tiegħu ma setgħux jgħidu dawn huma trikkijiet, dawn huma magic. Kienu ta' bilħaq mirakli l-emil dirett Alla anke mill-bogħod, anke mill-bogħod. Għadu noqogħdu attenti illi iva. Nemmen fil-qosqul li nemmen fil-mirakli, il-fidi kristjana hija mill-bidu sa tmiem fidi fil-mirakolus, fidi fil-Alla omnipotenti illi ndaħal. Ġi fi żmien magħna, tagħmel sens li Alla infinit, Alla etern, jitwieled bħala tarbija fostna, fuq dil-pjaneta. Kif jista' jkun? Ja fidi fil-mirakolus, mhux biss għexħaj perfetta, miet u kien irxu xtat mat-tielet jum biex ikun l-ewwel frott ta' dawk li radu. Bil-bidu sa tmiem, il-fidi kristjana li qed inwissikom jiena hija tkunux imtzaten u tibelgħu kollox. Ġesu hawnhekk juri il-qawwa mirakoluża tiegħu. Forsi ftit ħsibijiet biex nibdew nikkonkludu. Innotajtuha kif mal-ewwel tentattiv tagħha l-mara meta qaltlu ħenna lija Sid bin David. U Ġesu ma weġġibiex. Id-disċipli komplew ma' Ġesu. U qalu kemm konvenjenti din. U resu leħ id-disċipli tiegħu rikjestaw bil-qalu, ibgħat għalhem għax ittajt warajna. Mhux biżżejjed il ma tkellimiex. Għajdilha itlaq, mur, ma rridekx. M'intix tajba. U dik l-iżbal sikwit nagħmlu aħna wkoll. Nfittxu dak li huwa konvenjenti. Flok ma nfittxu li naqdu. Ma rfux l-iskop ta' Ġesu għaliex ma kellimiex. Għaliex qalilha li inti tot mal-klieb u mhux mat-tfal. Ma rfux. Ħafna drabi ninqabdu ninkixfu bħala wis inqas ħanina u karitatevoli milli aħna msejħin li nkunu. Aħna msejħin biex nkunu nuru il-kumpassjoni, il-modrija ta' Ġesu. Mhux ngħaddu n-naħa l-oħra ta' triq bħal qassis u l-levita fl-istoria tas-Samaritan, la? Xirraw il dak ir-raġel mixħut nofsu mejjed wara li kien attakkat mill-briganti. Rawħ, qasmu n-naħa l-oħra ta' triq u għaddew baxx. Ma s-Samaritan innutawh. Idu nżommu il-qalb tagħna miftuħa u għajnejna miftuħa għal dak il-bżonnijiet ta' nies li qegħdin jgħidu fit-disperament tagħhom. Ton ma nqogħdux ngħidu għax għandi l-familja u għax għandi hekk u m'għandix ħin u sebaħ u dalam. Ejjew nfittxu biex inkunu utli. Mhux naqgħu fl-istess ball tad-dixxipli hawnhekk. Il-fidi tiegħek ukoll tippersevera jew ta' qalbek quddiem li ċkan intopp. Għax jekk tallimna xi ħaġa dil-mara, tallimna ta' x'jiesek, ta' x'jiesek. Hija fidi illi tikkonfronta l-ostakli. Hekk hija l-fidi tagħna? Għaliex ostakli u impedimenti u tfixkil fl-andament ta' ħajtna ħansibu. Nista' ntikom garanzja, kollha kemm aħna xi ftit jew wis se nsibu. Mart, disappunti, aċċidenti u ma x'inhuma. U allura kif se noperaw, kif se nġibu ruħna, x'mentalità se nqabdu bija fil-sija tal-prova. Din il-mara kellha sfida kbira, challenge enormi. Ġesu ma kellimiex, Ġesu kważi jajjara. Ma fl-aħħar mara kbira għal-fidi tiegħek. Punti li forsi nistgħu nsemmu. Kif qed tersaq l-elmu lej fit-talb tiegħek? Bħalli kieku għandek jett? Jew fuq bażi ta' ħniena pura. Daniel fil-talba tiegħu lill-Alla meta beda jintebaħ illi l-eżilju tal-Lut fil-Babilonja kien wasal biex jintemm. Il-għax qed jaqra l-profeta Ġeremija għal 70 sena. U Daniel beda jirrealizza li l-żmien tal-eżilju kien wasal biex jara. U l-Lut jistgħu jerġgħu morru lura mbagħad f'pajjiżhom.
دانيال طلب الله وقال له الله تيجي ميل ودنتك واسمع افتح عينيك ورا تحربيت تانا طلوت جفير البلد اللي يسمى اسمك فوقها عاش مش على ميل جستي تانا لقدين وصلوا تخنين تانا قدامك مش عشان طيبين عليك جو سيدنا يطالبوا في اسمي في اسمك ستاس ما تسويش قدام الله في اسم جسور في اسم جسور القلب تاعنا مفتوح عليك مش مخبى لما جستي تانا قاعدين وصلوا تخنين تانا قدامك ازدع على الحنينة كبيرة تياك الحنينة كبيرة الله شاها جهرة مش منستيرو تا انترجسيوني ات تمنتني من جونة الله كم اتطلب على حد يهار دي المرة بازيكامنت كانت دخلت في دين الكونفرونت مع جسو محبة بنتها ovvjament عندك أم اللي ما يستجكم ما توبش بنتك المحبة ماترنا وهيك تخرج دي المرة طلبت فافور على بنتها وبحالة يريدوا نعملوا احنا الفات اللي نطالبوا هنبداو باش نطالبوا على داك اللي ما ازيز تاعنا في الفاميليا رابع تاعنا حبيب تاعنا ما يوسعوا قال الكونفيني تاع تاعنا على بايزنا على المسيونيات في الدنيا الانترجسيوني على هالديوهر فوق كلش دي المرة تبقى ميمورابلي لعليش مرة عن جسو قبضت مياو وما رهتوش جسو كل دابا يسوء ينبط عليهم بكليمو يو بميلو افتكروا ما تعش كاسة ما وجبش كلمة ودي المرة بقت جرانفاتا مياو بقت مقبضة مياو هاش في دي أميرابلي في دي في جسو الفيق والهليس كلا طفلة اللي كانت انفزعتها وجسو دي المرة عرفت اللي بس يستا يكون الهليس مش بس من الحكمة الشيطان الهليس من الذنوب تاعنا الهليس من الباسيون الحزينة تاعنا الهليس من الايجويزم تاعنا الهليس من الانفيرن من كوالونكو حاجة زكريا يعيط اللي الله يهلسنا منيت لدوا تاعنا باش نقدوه بلا بزا في الجستيزيا اليوم كلها ضحيتنا الله اللي permezz جسو وصل دين السالفاتيوني كبيرة بيترو يدسكريفيها باللي قال جسو النفسه رفض نبيتنا في جسمه فوق لودة الصليب باش احنا ميتين على الذنوب نعيشوا على الجستيزيا إذا نقيسوا لأنفسنا ميتين ما نش نعصموا إزت مع الذنوب إما حيين على عايشين جست بالجريه تياو انتم كنتم فيا عش ضربة كنتوا البوت منه امسا ترسقتوا لايخ لأن الراي والسوبرستانت تروهنا يسو وانس اللي يسيهلنا أبينا يسيهلنا يزومنا ويعسس فوقنا من كل ما يددنا ومن كل ما يشخدنا من الجيد أتعن تانا هاي لله اللي تانا سالفاتور كبير اللي دي المرة من الفتيت اللي كانت تعرف فرتانت مرة عنده قبضت مياو هنعملوا وكل احنا لسه حاجة هنزوموا مياو في الجيت وفي الدني في الفقر وفي العنا نادو مشيش نادو الحياة تياو يا الحياة تاعنا الهنينة تياو وما الركات تاعنا آمين